Malta kienet msemmija Melite fi żmien antik. Melite bil-Grik tfisser għasel. Ġifieri, Meli għasel. Ġifieri Malta sa l-iktar żmien il-bogħod li nafu dokumentazzjoni fuq Malta kellu rabta qawwija fil-viċin. Mal-għasel, u l-għasel min jagħmlu n-naħal. Hemm relazzjoni vera viċin ta' Malta bħala gżira u bħala poplu u t-trobbija tan-naħal f'Malta. Parti minn hekk għandna wkoll ħafna termini marbutin ma' trobbija tan-naħal f'Malta, termini Maltin li għadhom jintużaw u tajjeb li jibqgħu jintużaw ukoll. Ġifieri l-apikultura mhijiex sempliċement li wieħed irabbi n-naħal għall-għasel. L-apikultura għandha tkun ukoll kultura fil-kelma wiesa ġifieri li tagħti esperjenzi lil dak li jkun, esperjenzi diversi, kemm dawk ta' trattamenti bit-terapija, kif ukoll dawk sensazzjonali, inti x'għand tmur tara n-naħal, tismagħhom tarhom għaddejjin u inti qed tieħu esperjenza dak il-ħin. Meli huwa post rinomat għal mijiet ta' snin fejn l-antenati tagħna tmur lura anke l-fejn kważi anke 3000 sena kienu propju iżommu in-naħal biex ovvjament jaħarvestjaw l-għasel u fejn għejxina Santa Maria Estate għaw mhux biss il-wiet prinċipali u dim id-dar tiegħi manka fuq wara fejn nies ħanejdu hekk li jifhmu iktar minni fl-istorja sabu li jidhru f'dalijiet tan-naħal li meta n-nies kienu jżommu n-naħal insomma mijiet jekk mhux eluf ta' snin ilu. Ili nrabbi n-naħal mis-70, mis-sena 70, ġifieri 54 sena ilu. Dejjem niftakar bin-naħal hawn f'din il-ġardina hawnhekk. In-naħal ilu 80 sena żgur. Fil-fatt jiena niġi t-tielet ġenerazzjoni li qed inżommu n-naħal hawn f'dan il-post. L-unika darba li kellna diffikultà kien propju s-sena li għaddiet meta il-Hornet tant kellna f'dal post invażjoni tremenda li n-naħal kollu li kien hawn kollu nqered, kollu qatlu, kien hawn fuq 20 kaxxa naħal, kollha qatlu. Daw li qed taraw issa huma replacement u nkun ġibt għax għandi postijiet oħrajn bin-naħal nkun ġibthom minn hemmhekk u rawwimthom f'dan il-post. Parentela tiegħi per-familja kien irabbi ġol il-lil u dak iż-żmien kienu ħafna mill-Maltin irabbu ġol il-lil, mhux ħafna, xi 98% kienu ġol il-lil. Xi ħaġa żgħira kienu ġol kaxxi. Warajja għandi miċbħa li kienet mibnija ġodda l-ġnien tal-Kmand fi żmien li Malta kienet kolonja tal-Ingliżi u allura n-naħal f'dak iż-żmien kien jitrabba ġewwa din il-miċbħa. Dak iż-żmien konna nsibu l-qolla li għandi ma' ġenbi. Bażikament hija struttura tal-fuħħar għax f'Malta dak iż-żmien u qabel l-unika materja prima li kellna kienet it-tafal. Ġo kull toqba tonda li hawn warajja hemm ġo toqob li hemm il-barra, minn hawn id-dawl li hemm minnhom minn hawn. Jidħol ġol kollha u għandin hija l-parti fejn in-naħal kollu indoqqajn sti-skef tiegħu u sti-teħed normalment. Sakemm jibbe. Inqolla tana miftuħa, però l-qolla kienu jalquha minn wara, kienu jagħmluha jew tiben, tafal, jew tajl insomma, jew nkella xi magħduba jew ħaġabla jew biċċanjama, insomma nikollu jagħmluha, jiġifieri minn wara tkun magħluqa. Kif jasal iż-żmien li in-naħal ikun qed iġi ħafna iktar xogħol, next-line or pollen. In-naħal kien jaqbad żieda u di żieda żdiet oriġinalment tibsbel fiha sewwa. Il-produzzjoni kienet iktar distruttiva milli hija llum.
Għax parti li kienu qed jagħmlu il-prodott kienu qed jeqirdu ħafna laħan fil-proċess. Meta toħodhom jew jintilfu jew inkella meta joħorġu l-għalse jafġuhom meta taħt ix-xema stess. Il-naħla ta' Malta, Lapis mellifera rutneri, li jien tajta isima għax fl-istudju li għamilna waqafuqi x'isem sentuha u jiena dirli li għandna ntuha il-dak ix-xjentist Ġermaniż illi għamel omru kollu jistudja fuq il-kwalità ta' naħla. Tqajt miegħu fi Franz f'Tunis, meta għandna scholarship l-Università ta' Tunis, intqajt miegħu hemmhekk, tkellimna fuq an-naħla, qedlu illi dak l-istudju li għamilna qedlu semmejtu għalih ħagost. Fir-reġjun tal-Ewropa estiża biex ngħid hekk, jeżistu diversi razzezz ta' naħal li huma differenti minn xulxin. Jeżistu iktar minn tużana fil-fatt. Issa, kif dawn ir-razzezz isiru b'mod evoluttiv? Prattikament dawn isiru b'mod naturali għaliex dawn isibu ruhom iżolati tajjeb f'ċertu reġjuni tal-Ewropa u f'dak ir-reġjun partikolari allura dal-insett jibda jaddatta għal dak il-post partikolari, il-klima ta' dak il-post, l-ambjent ta' dak il-post u l-affarijiet kollha illi hemm f'dan il-post, il-pjanti, l-annimali, kollox, tajjeb. U dan huwa proċess ta' evoluzzjoni, tajjeb, evoluzzjoni. U allura jista' jagħti il-każ illi dawn jibdew jinbidlu xi ftit mill-istokk oriġinali biex jaddattaw ruhom għal dak il-post partikolari u jibdew u tibda tara ċertu differenzi. Tajjeb. U fil-fatt dan huwa li ġara wkoll bin-naħla. In-naħla f'diversi reġjuni tal-Ewropa insibu li evolviet f'razzezz differenti. Tajjeb. Għandna waħda Malta, hemm waħda l-Maċedonja, hemm oħra in-nord tal-Ewropa. Tajjeb, hemm oħra ġewwa l-Italja. U ovvjament dawn tajjeb illi nifhmu li dawn saru b'mod naturali. Da mhux bħal meta l-bniedem jipprova jibbridja tip razza ta' kelb, pereżempju, mhux qegħdin hemmhekk, imma qegħdin fi proċess naturali. U meta għandek dal-proċess naturali u nibdew naraw illi dawn ir-razzezz differenti, li dawn ir-razzezz huma differenti minn xulxin, u ovvjament illum il-ġurnata għandna ħafna teknoloġiji ta' kif aħna nistgħu naraw illi dawn huma fil-fatt differenti minn xulxin, jibdew jissejħu speċi differenti. Tajjeb, speċi differenti. Fil-każ tan-naħla, dawn ma sarux speċi differenti, ma saru sottospeċi differenti. Imma allura d-domanda hija issa imma x'differenza hemm bejn speċi u sottospeċi. Sottospeċi, l-aħjar definizzjoni l-istantik, hija li dawn is-sottospeċi jekk jinnaqbad in-naħla ta' Malta ġifieri u noħodha ġol Italja, dawn xorta jistgħu għandhom il-kapaċità li jitgħamru u li it-tfal tagħhom biex ngħidlek ikunu tajbin biex jagħmlu iktar tfal. Tajjeb? Ġifieri, mentri l-ispeċi, meta inti tevolvi fi speċi tista' titammar ma' speċi differenti, però il-proġeni tagħha, it-tfal tagħha ma jkunux jistgħu ikomplu jagħtu l-wok għal ġenerazzjonijiet li huma fertili. Tajjeb? Mentri f'każ ta' sottospeċi bħalma hija n-naħla, tajjeb, in-naħla għadha qiegħda tevolvi, daw ir-razzezz differenti li naraw fl-Ewropa, daw jekk jarġgħu jintaqgħu ma' xulxin jistgħu jitgħamru u jkollhom naħal ġenerazzjonijiet ta' naħal illi ikompli jiġġenera naħal ieħor.
Ġifieri dik hija id-differenza bejn speċi u sottospeċi. U fil-każ tan-naħal qegħdin daw ir-razzets differenti li semmina fil-bidu huma fil-fatt sottospeċi differenti. Pereżempju n-naħla ta' Malta li evolvit għall-klima tagħna sibna jidher li 1992 kien hemm xogħol xjentifiku kbir fuqha u sabu li din hija differenti minn sottospeċi ta' naħal ieħor li hemm fl-Ewropa. U ddeċidew allura li huwa status ta' sottospeċi ġdida, endemika għal Gżejjer Maltin u fil-fatt semmewha Apis mellifera rutneri. Apis huwa l-ġeneru, mellifera hija l-ispeċi u s-sottospeċi f'dal każ hija rutneri. Pereżempju n-naħla tal-Italja ta' Bologna hija Apis mellifera ligustica. U hemm oħrajn bħal dawn. Ir-razza ta' Malta hija unika għax ilha hawn Malta. U dana sibnieħ li llum il-ġurnata l-istudji li għamilt fuq in-naħla Maltija jiena bil-ftehim ma' nies iktar barra li ġew minn barra minn Malta, sibna li n-naħla Maltija hija ġejja minn naħla Afrikana tan-Nord Afrika. L-isqallija l-Apis mellifera sicula hija wkoll ġejja minn sqallija imma minn Nord Afrika, imma fl-istess ħin ma jixxibħux. U ma jixxibħux hemm ħafna affarijiet. Fosthom l-abdomen tan-naħla ta' Malta hija tinżel taper isa demp l-ajruplan. In-naħal ieħor huwa tont. Mela issa jekk kien jiġi tgħid imma u n-naħla Maltija u n-naħal barran li qed ikun hawn Malta. Jiena niftakar jiġifieri għal snin sittinijiet. Mela konna ġini n-naħla sewda di tħallija taħdem u tiġi meta beda jitfaċċa in-naħal Taljan, in-naħal isfar. Dak kellu l-vantaġġ superjuri għan-naħla tagħna, n-naħla sewda. Il-naħla sewda tant hija mdorrija fl-aks. Wara tant li hemm dorrija anka f'kundizzjonijiet mhumiex favorevoli. U dak laqasel li ħadmet għalih biex tittibża għalih. U mhux sa tħalli l-ħadd jiġu joħodu. Għalkemm is-sens komun jgħidlek illi jisma' l-naħla Maltija hija xi ħaġa li adattat ruħha għal Gżejjer Maltin, suppost għandek tuża n-naħla Maltija għat-trobbija tan-naħal. Ġifieri dan huwa prinċipju biex ngħidlek li huwa li suppost għandu jifhmu kulħadd. Però minkejja dak kollu, sfortunatament ħafna minn daw, ħalli ma ngħidx ħafna, imma numru ta' persuni li jrabbu n-naħal f'Malta jippreferu li jġibu n-naħla Taljana u jrabbu lilha. Waħda mir-raġunijiet li huma iħossuhom iktar komdi bin-naħla Taljana għaliex jgħidu li hija naħla li hija daqsxejn iktar doċili, jiġifieri daqsxejn iktar kwieta biex taħdem biha. La Maltija nafwa għal ħafna żmien dejjem konna ngħidu li hija iktar aggressiva. Niftakar minn mindu bdejt naħdem ma' naħala dejjem kien jgħidu li attenta jekk ħadd tiġi fil-post tiegħi għax għandi naħal Malti u dak aggressiv, il-bislu sow għax jaqbad u jnigges, hija daqsxejn ta' storja li mhijiex ibbażata f'fatti fil-verità kif sirna nafu. Li għandu għal-naħal Malti igerger ħafna, jagħmel ħafna għaġeb. Kif jgħid l-Ingliż, all bark, no bite, essenzjalment. Infatti, parti mill-istudju li għamilna sibna li meta tiftħilhom in-naħal, ma tkun naħla Maltija, in-naħal Malti jibda jiġi madwarek u tgħid il-lamis għall-ewwel da x'ħajamel. Imma jekk toqgħod tot kemm il-darba attakkak, għax tinduna jekk jattakkawk. Għax jekk jattakkawk letteralment jiġu fuqek u joqogħdu jaqbdu miegħek.
U jekk tot kemm il-darba jattakka, ikkumparat ma kemm jagħmel aġeb u kemm jagħmel storbju, ftit li xejn jattakka. Il-livelli ta' difiża ma jiġux mill-ewwel f'daqqa, ġifieri n-naħal ma jaqbadx jattakka. X'jagħmel? Ħafna storbju, forsi anke l-Maltin storbjużi, in-naħal ħafna storbju, in-naħal Malti. Jekk bl-istorbju ma jwaqfekx, ġieli jaqbad midek jew ma fejn kollok mikxuf u jipprova jikdmek bil-bħalqu imma m'hemmx effett kbir, jisek tħoss tarixa, imma fl-istess ħin dak li jkun jista' jkun jiddejjaq minn tarixa u jieqaf. Jekk mbagħad vera tibqa' dej u tkun qed iddejq u mbagħad forsi jattakka, imma normalment jitla' fi gradi u mhux f'daqqa. Issa ħaġa oħra bħala atteġġjament fi żmien li ma jkunx hawn xi ġib ikel, trab tad-dakra u nektar, l-ewwel nett il-kolonja tiċkien f'Malta għax huwa adattat għall-klima ta' Malta u dak li jsir f'Malta. U anke bħala naħal ġieli ninnota li jiċkien, il-ġodda li jitwieldu ma jkunux kbar daqs kemm ikunu meta jkunu fi żmien li jkun dieħel ix-xogħol. Dik hija notament ieħor. Issa atteġġjament ieħor tan-naħla Maltija hi li titnaddaf ħafna. Għalfejn? Għax għandha ħafna iktar xahar ukoll. Allura għandha iktar faċli titħammeġ bit-trab tad-dakra ġifier, imma n-naħal ħin kollu jitnaddaf. U dak huwa atteġġjament tajjeb ukoll għal kontra ċertu pesti li jdejqu lin-naħal bħal parassit tal-varroa taqbad magħhom u waqt li hu qiegħed ifarfar ikun qed jaqlaħħa wkoll. Ġifieri n-naħal bl-atteġġjamenti tiegħu diġà naturalment qed juri ċertu reżistenza għal kontra ċertu mard li nsibuh madwar id-dinja kollha, sfortunatament daħal f'Malta wkoll. Issa dik kienu mqasmek hawnhekk ikun il-brud hawn isfel, il-biċċa t'isfel, u l-brud ikun hemm il-familja qiegħda tikber ir-reġina dbejt, jitimgħu iż-żgħar, imbagħad isu bħal farfett. Imma kollox ġosel waħda mir-reġina id-dbejt ġosel, jiġu jitgħu hemmhekk id-dudu jagħtew l-ikel ġej. Timber jagħmel fostqa minn dudu issir naħla miraklu tal-ħolqien u toħroġ in-naħla żgħira ġdieq imma full size. Imma da baby ngħidu l-lata fit-tir. Dik fil-biċċa t'isfel. U mbagħad ikollha l-pollen biex jieħdu n-nektar, biex jieħdu l-proteina għalli jagħtu l-ikel u l-għasel fuq. Imbagħad il-fuq meta jkun hawn il-ġint il-fuq it-tieni kaxxi jagħmilha bl-għasel. Pereżempju bħal din għandha t-tieni u t-tielet kaxxi, it-tielet kaxxi huwa vojta biex ġeqedem just in case biex jekk dit-tieni waħda tintela bl-għasel ikollu u jkun għatem minn fejn iġib ikun jista' jpoġġi żjed għasel fit-tieni kaxxa. U l-qasel kien jużaq għasel mhux għalin għalih jagħmlu u allura aħna bħal speċi qegħdin nisirquh meta niġu biex noħdulu l-għasel